Fil-qorti komplet il-kompilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Rodrick Cassar li jinsab mixli fost l-oħrajn bir-qtil ta' martu Bernice Cassar. Fuq il-pedana tax-xhieda tela l-ispettur Xomponi li beda jagħti deskrizzjoni ta' x'qalulu x-xhieda fuq il-post meta seħħ l-omiċidju. Quddiem il-maġistrat Joe Mifsud l-ispettur beda billi spjega kif xi ħaddiema tal-kumpanija fejn kienet taħdem Bernice qabel ma nqatlet semgħu lajat mit-triq u filmat li ħadu tinstema' l-vittma tajat għall-ajjut. Intqal kif eżattament wara l-omiċidju Rodrick Cassar ċemper lil missier il-vittma u qalu li kien għadu kif qatel lil bintu u għamel referenza l-istitut li fih se jispiċċaw uliedhom. L-ispettur żied jgħid li l-akkużat ħal-mowbajl ta' Bernice li fil-fatt instab fuqu. Missier il-vittma Joe Cilja għal mal-ispettur li wara li ċempillu Rodrick huwa ċempel immedjatament fuq il-mowbajl ta' bintu u qabdu l-akkużat kien hawn li reġa' qallu tiltielek. Meta kien qed jagħti d-deskrizzjoni ta' x'ħin ra l-katavru mal-art biswit il-karozza għalli ra ammont kbir ta' demm filwaqt li ra parti kbira tan-naħa t'isfel ta' wiċċ Bernice imtajra. Kif juru l-kameras ta' sigurtà l-omiċidju seħħ f'7 minuti u nofs. Ġie spjegat kif kienet xufiera ta' taxi li ċemplet l-ewwel in-numru tal-emerġenza wara li seħħ il-każ u kif l-akkużat lil Bernice Cassar sparala tif wiċċa u ieħor f'sitira. L-ispettur Poni qal li f'Mejju li għadda Rodrick Cassar kien ħebb għal Bernice b'sikkina u kien hawn li telqet tgħix għand familta f'Ħażebbuġ. Dwar il-każ ta' lejlet l-omiċidju ntqal kif l-akkużat f'temp ta' sija ċempel 7 darbiet lill-vittma. Intant fit-tieni kompilazzjoni tar-Rumeni l-ewwel xut kien l-ispettur Kertzara li spjega kif meta l-pulizija waslu fuq il-post, il-vittma kien għadu ħaj u nstab fuq l-adba ta' ħanut tal-pastizzi. Spjega kif fil-ġlieda ntużaw skieken, tabella tal-injam u banketta. Waqt l-investigazzjonijiet tal-pulizija ħareġ kif it-tliet akkużati huma pimp tan-nisa li jgħixu f'appartamenti bis-swit ix-xena tad-delitt. L-ispettur inkarigat mill-investigazzjoni spjega li kienu l-akkużati infushom li rrappurtaw għand il-pulizija il-ġlieda li seħħet l-għada tal-qtil. Wieħed mill-akkużati tkellem ukoll mal-pulizija dwar kif kienu jaħdmu biex jaqilgħu il-flus minn dan iċ-ċirku ta' prostituzzjoni. Quddiem il-maġistrat Nadine Lija Kertzara għalli finqas minn 2 minuti il-vittma li wasal f'Malta ftit tal-ġimgħat ilu għala 28 daqqa ta' sikkina, dettall li nqabad minn kameras tas-sigurtà.